Il-Federazzjoni Maltija tal-Akwakultura tipproponi numru ta' miżuri ġodda biex ikun hemm tisħiħ fl-industrija tat-ton f'pajjiżna. Tul konferenzi tal-aħbarijiet li saret fil-Lukanda Fenixja fil-Florjana intqal li Malta ma tistax tikber f'dan is-settur jekk ma jidħlux miżuri ta' monitoraġġ u spezzjonijiet regolari. Intqal li fl-aħħar snin ittieħdu miżuri ta' kontroll li jgħinu biex l-ispeċi tirkupra. Iżda llum hemm il-ħtieġa li jkun hemm pjan aħjar ta' maniġjar u għalhekk il-Federazzjoni ppreżentat pakkett ta' 20 miżura ġdida għal dan is-settur. Fost oħrajn proposta li tiddaħħal sistema ta' punti simili bħal dawk li ddaħlet riċentament għas-sewwieqa tal-karozzi biex fil-każ ta' ksur serju din is-sistema twassal biex inti titlef il-liċenzja. Intqal u saret referenza b'saħħitha li l-kontroll fuq l-industrija tat-ton ma jittebendix biss fuq il-farms iżda fuq kulħadd, jiġifieri fuq kull min imiss il-kummerċjalizzazzjoni ta' din l-ispeċi. Intqal ukoll il-kontrolli għandhom isiru mhux biss fuq il-baħar iżda wkoll fuq l-art u fejn ikun hemm il-ħtieġa jittieħdu l-passi legali. Intqal ukoll l-idea tal-miżuri huwa li jkun hemm aktar serjetà u kontroll. Tul il-konferenza tqajjem ukoll il-punt dwar iż-żejt li ħafna jinnotaw fl-istaġun tas-sajf u li bosta jgħidu li jkun ħireġ mill-fish farms. B'reazzjoni għal dan, il-Federazzjoni qaltilna li ħafna drabi dan ikun fenomenu naturali. Tul is-sena jinġabru aktar minn 96,000 litru ta' dan iż-żejt, 90% ikunu miġbura mill-gaġeġġ tal-fish farms, filwaqt li l-10% l-oħra ikunu miġbura mill-baħar.